10 snin ilu il-maħbub u għażiż Arċisqof Emeritu Pawlu kien qalli, Għażiż Dun Charles stakar, id-dinjità tagħna tiġi mill-poplu tal. Ikun dejjem ta' faraġ għalija t-talb tagħkom, kemm ikun infarġa l-qalb tal-Isqof. Meta jħoss lis-saċerdoti eżiż tiegħu il-poplu għażiż ikun qiegħed jitlob għalih, mhux biss jieħu paċenzja bih, imma jitlob ukoll għalih. U dak li jiena nixtieq li nkun għalikom eżempju ta' ħniena u sabar li tlobkom ukoll tkunu għalija, tħennu għalija, tieħdu paċenzja bija.